Preview. Preview. Jien Oliver Xikluna nilqakom għall-analiżi tal-logħba li ntlabet ġewwa Craven Cottage bejn it-tim ta' Fulham u t-tim ta' Manchester United. Manchester United li għadhom ġejjin minn żewġ logħbiet li ġo fihom għalaw 6 goals, żewġ logħbiet li l-United tista' tgħid kienu qed jilagħbu logħb miżerabbli biss fl-aħħar logħba tal-Carabao Cup li tlabet ġewwa Old Trafford kontra t-tim ta' Newcastle li tajjeb li nsemmu li din is-sena stess Manchester United rebħu l-final kontra Newcastle, però din id-darba Newcastle għalaw lit-tim ta' United ġo darhom stess bitlet goals minn fuq għal Newcastle. Hija disfatta għat-tim ta' Ten Hag, hija disfatta għalina supporters li qed naraw it-tim tagħna jilab b'dan il-mod li jispiċċa ovvjament jinkwetak ukoll. Jiena fil-analiżi tiegħi fil-passat kont qed insemmi l-nuqqasijiet ta' Ten Hag u nkompli ninsisti fuq in-nuqqasijiet ta' Ten Hag, però xejn inqas minn nuqqasijiet li qed juru l-players ta' Manchester United. Fl-opinjoni tiegħi ħafna mill-players ta' Manchester United bħalissa jinsabu out of form, apparti mistoqgħod inġib l-iskużi bil-injuries li hemm fit-tim ta' Manchester minn players prominenti bħal Martinez eżempju, però it-tim ta' Manchester jaqbal fatt li mhux qed ikun motivat jinżel fil-ground u jerbaħ il-logħbiet. Xi ħaġa li qed tidher b'mod sfaċċat fl-istrateġija li qed juża Ten Hag u fil-fatt qed tfallilu hija li Manchester United mhix qed jirnexxielhom jinfiltraw u jsibu l-asta. Kemm il-darba Manchester United jitilgħu bl-attakk kif jaslu viċin il-kaxxa jew jitlu ġo fiha, jew jitilfu l-ballun, jew joħdulhom il-ballun minħabba pressjoni li tkun qed issir mit-tim oppost, u fil-fatt fil-logħba tal-lum kienet tim ta' United kienu qed jilagħbu kontra Fulham li Fulham ngħidu kif inhi mhux xi tim li tista' tqabblu ma' s-saħħa ta' Manchester United, imma tista' tgħid li llum Fulham labu logħba li żammew it-tim ta' Manchester b'mod komdu, ħalli fl-opinjoni tiegħi l-gowl ta' McTominay fil-bidu tal-logħba li ġie mħassar b'offside kien dubjus li t-tim tal-VAR ma ħax deċiżjoni, fil-fatt ir-referi ma rjeċċekkjaw ħadd deċiżjoni ir-referi, jiena ma naqbilx ma dik id-deċiżjoni imma diki allura għal xejn noqogħdu neqerdu ngegru fuq dak l-aspett. Kif forsi qed qabel il-logħba kienet flat, kienet medjokri, fl-opinjoni tiegħi Manchester morewx xi ħaġa differenti mill-aħħar logħbiet li kienu qed jilagħbu. Rajna l-bidla forsi li għamel Ten Hag meta ħareġ Antony u daħal Pellistri plejer li jiena joġobni, plejer għadu żgħir l-istess bħal Garnacho li fl-opinjoni tiegħi huma żewġ muturi li jimmotivaw it-tim, żewġ plejers fast
żewġ players li għandna bżonn ħafna iżjed bħalhom fit-tim ta' United. Tajjeb ukoll li ma niddejqux insemmu l-fatt li eżempju Rasmus Højlund forsi qed nistennew iżjed minn għandu imma Rasmus Højlund bħalissa jisu ma qabax ma ġeljax fit-tim, jisu mhuwiex ma qabax il-forma ta' striker li nixtiequ naraw aħna u li jenna nixtiequ bħala supporters naraw striker it-tipo ta' Van Persie, Van Nistelrooy, Rooney, dawk it-tip ta' strikers dawk li noħolmu bihom aħna biex xi darba jerġa' jkollna dak it-tip ta' players li jsibu l-lasta mod komdu. Fl-aħħar mill-aħħar jgħid kulħadd għalkemm it-tim ta' Manchester għaddej minn żmien diffiċli, għalkemm it-tim ta' Manchester mhuwiex kompost bħalissa mhuwiex b'saħħtu mhux qed joffri sfida ta' xejn, jien nibqa' ngħid li bħalissa huwa tim ta' nofs il-klassifika għalkemm issa din is-sitt post sissa sakemm ikunu labu il-logħob kollha it-timijiet tal-Premier, però jibqa' l-fatt li fl-aħħar tal-logħba il-kapten Fernandes sab il-xibka minn fuq il-linja tal-kaxxa tal-goalkeeper tal-Fulham. U hemmhekk Manchester United ħadu u rebħu 3 punti. Jiena forsi ħin kollu neqret fuq għad il-biċċa xogħol imma ħanerġa' nsemmiha għax nemmen li l-istat li jinsabu fih il-Manchester United mhuwiex biss minħabba l-coach għax hekk joqogħdu jbidlu l-coach il-Manchester qatt ma se jsibu ruhom iżda il-discomfort li hemm minħabba li l-klabb ma jafx fejn hija anke ħabba il-bieħ tal-klabb nafu li hemm mixnijat li dan ix-xahar jitħabbar il-pjan ukoll ta' Sir Jim Ratcliffe li se jkun qed jixxi 25% mill-klabb u fil-fatt ġie mħabbar ukoll li se jkun qed jonfoq jalloka l fuq minn 250 miljun fuq l-infrastruttura antika ta' Manchester nistgħu narawha bajnejna inklużi training grounds u anki smajna fil-passat players li kienu mat-tim ta' Manchester imaqdru l-infrastruttura inklużi training grounds ta' Manchester United. Biex ikollok tim saħħtu, biex ikollok tim jipprometti, irrid ikollok infrastruttura, irrid ikollok struttura u tim imdawwar mal-tim u l-players ta' Manchester United inkluż fix-xiri, fl-scouting, eċċetera, biex għadha pitgħadda tinħoloq skwadra li nkunu nistgħu ngħidu li tkun skwadra kompetittiva. Jiena nirringrazzjakom tal-li għadtu tisimgħuni minn hawn ħanaddi għal reklami u wara ħadd tkunu qed tingħaqdu ma' l-editur tagħna Antonello biex isir l-analiżi tal-logħba tal-partita bejn Atalanta u Inter. Grazzi, insellmilkom. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik.
Matul ix-xahar ta' Novembru, Game Breaker se jkun qed joffri diversi skonti għal Black Friday. Żuru l-istabbilimenti tagħna ġewwa Birkirkara jew fuq is-sit gamebreakermalta.com ħalli ssiru tafu iżjed fuq l-offerti vantaġġjużi li Game Breaker qed joffru għal dan ix-xahar ta' Novembru. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Atalanta wieħed, Inter 2. 3 punti illi naqas inqishom bħala 3 l-ħbib tiegħi. Inqishom bħala 6. U se ngħidilkom għal xiex. Qabel ġdejt qed ngħidilkom dan il-video qed jiġi irrekordjat issib bil-lejl. Volli waħda mid-drabi rari li ħankun qed noħroġ video recorded. U ħanibda nispjega għalfejn illum mhumiex 3 huma 6 l-punti li rebaħna. Illum konna qed nilagħbu mhux logħba futbol fil-fema tiegħi, battalja. Battalja għal diversi raġunijiet. It-temp illi kien avvers. U konna qed nilagħbu kontra tim illi il-kelma eżatt hija dar kull mem, nista' nkun iżjed dirett imma nibża li nqra xi mingħand l-awtorità tax-xandir. Dar kull mem jilgħab ir-raġel dakollu għax il-coach li għandhom ħaddar lit-tim kontrina għax kaċċejnieh wara 5 logħbiet 13-il sena ilu. Għalhekk inqis ir-rebħa tal-lum bħala 6-pointer għax jekk trid tirbaħ il-kampjonat dawn it-tip ta' logħbiet trid tirbahom bil-fors. U illum għamilna wirja qalbenija li f'Mejju nemmen li ħadd iswilna ħafna. Jiġifieri sfortunatament ser ikollna nirrappurtaw injury determinanti fil-fema tiegħi grazzi għal dan il-logħob ħdar li bdew jilagħbu l-Atalanta il għaliex Pavard weġġa' u mill-informazzjoni li qrajt sakemm ġejt biex nirrekordja dal-video jidher li għandu Novembru u Diċembru barra illi huma xahri fejn se jkollna bżonn l-esperjenza ta' Pavard anke meta tqis il-kalendarju diffiċli li għandna. Ma ninsewx, irridu morru f'Turin nilagħbu fl-Allianz, irridu ninżlu Napoli, għad irridu nagħlqu l-Kupp taċ-Champions League u rridu mmorru nilagħbu f'Diċembru ġo Ruma kontra Lazio li dejjem jirħulna. Barra minn hekk ma rridux ninsew l-injury li sofra Barella fejn rifsuh spiċċa jagħmel il-punti f'rasu u oħra fil-aħħar fozza r-referee bilkemm issanzjona il-manovra. Ma tarax. Ta' min isemmi lil-lum Nick għamel logħba qalbenija, bravu Barella, dan hu l-Barella li rrid nara illi minkejja l-avversitajiet kollha xorta ħareġ il-grinta determinazzjoni illi hu jista' jilgħab għall-kawża. Il-sostitut ta' Pavard llum kien Darmian illi reġa' kien deċiżiv dan il-fatt ukoll li kienu li ġab il-penalty li minnu Çalhanoğlu skurja. Çalhanoğlu li ma fallix penalty s'issa
Occando Ferro. U mbagħad it-tnejn xejn skurja bellezza ta' gol il-kapitano Lautaro illi jidir li skurja tnaf il-gol tal-istaġun qatt ma naf illi rajna Lauti jiskurja b'din ir-repetizzjoni jalla jibqa' sejjer għax il-gols tiegħu u l-gols ta' Turam ser ikunu fundamentali jekk l-Inter irridu nilħqu lan tat-tieni stilla kif ukoll lan illi inkaxkru kull tazza li hemm ġewwa l-Italja dis-sena li jien nemmen li tista' ssir. Imma dik hija storja oħra. Ħalli nkomplu niddiskutu Atalanta Inter. Jiġifieri. Iva, l-lum ħut interessi kienet rebħa importanti kontra tim illi labs korrett, anzi polo jitkeċċa fl-aħħar ma riżultato akkwizito. Bravu ukoll Sommer illi ġab saves wieħed minnhom fit-taqsima li kienu deċiżivi biex l-Inter difiża eċċellenti għax qed ninsewu l-Darmian u ma rridux ninsew il-Laċerbi illi llum kien eċċellenti fid-difiża tiegħu u lil Devraj illi anki issa fin-nuqqas ta' Pavard nemmen li se jkun iżjed fundamentali u importanti għal kawża tagħna. Illum reġgħu kellu logħba tajba Stefan, bravo Stefan, dan hu l-Stefan li rrid nara. Dak l-Stefan li jien fi żmien kont ngħidlu s-sur ta' Borla, għax illum vera lab tajjeb u anke dal-aħħar meta kien qed jilgħab dejjem lab tajjeb illum serraħna lil Bastoni. Infatti u għall-Atalanta kellu jiskurja l-bniedem illi suppost kellu jilqma l-Inter Skamakka. Biss għal-grazzi tal dak kien il-gol della Bandiera. Mela, wara li rbaħna dil-battalja issa ħarsitna tmur għal nhar l-erba l-Inter rridu mmorru ġol Awstrija nilagħbu anti Red Bull Salzburg, logħba fundamentali, rrid nagħlaq din il-logħba malajr kemm jista' jkun ħalli ngħidu għall-inqas il-kwalifikazzjoni lesta u nittamaw lil Benfica iżommu Real Sociedad għaliex jien mod ngħaddi biss irrid minn dan il-grupp, dan il-grupp irrid nirbħu għax nemmen li għandna biex nirbħu il-grupp ta' Champions League u ma nixtieqx illi immorru nkunu għadna ras imbras l-Inter u s-Sociedad u l-aħħar logħba tkun deċiżiva min jirbaħ il-grupp irid nirbħu minn qabel biex inkun ċar, imma dik mhux minni biss jiddependi, nadmirna u li mmorru ġo Salzburg u nirbħu u mbagħad wara l-waqfa ninżlu Lisbona u nġibu xi ħaġa minn hemm ukoll, imma dik hija storja oħra at this point in time. Ħalli mbagħad inkomplu naħsbu l li jmiss fil-kampjonat. L-aħħar messaġġ li llum nixtieq nagħti huwa lil Gasperini illi iktar ma tħaddarna u iktar ma tħaddar il-plejers tiegħek kontrina, aħna iktar se nsiru noboduk u iktar se jinżlu għasel ir-rabtiet li nagħmlu kontrik. Illum kont skorret bit-tim tiegħek, labtu raġel imma baqa' futkom. Alright? Jien nispera l dat tip ta' logħba aħdar li għamiltu magħna llum narawh kontra l-Milan u kontra l-Juventus. Imma wara r-rebħa tal-lum, kelma waħda rrid ngħid u ma jinteressanix ħankun naqra aħrar. Imma dak hekk huwa jixraqlu Gasperini mur nifhem u l-indannazzjoni li għandek għaliex keċċejnik ġustament għax ma kif qal il-kbir President Moratti ma rbaħx unqar logħba mill-ħamsa li kellek bħala coach tal-Inter, mur smuga band oħra, mhux dejjem kontrina u dejjem taqlalna. Iva, mur indifen. Int u l-lob skorret tiegħek Gasperini il-swejtna plejer bħal Pavard u kważi swejtna plejer bħal Barella wkoll. U jien għalissa ser naqaf hawnhekk.
Nirringrazzja l-sponsors tagħna li huma El Catalan, Game Breaker, Spaces u The Barber, ma nħeġġkomx tużaw is-servizzi tagħhom ħalli wkoll inkomplu nkabru il-kamra sportiva. Infakkarkom ukoll li dan il-programm diġà hija disponibbli fuq YouTube. Għaldaqstant tinsewx tmorru hemm tafsulna dik is-subscribe ħalli il-kontenut li ma tarawx live għall-inqas tirkupraw hemmhekk ukoll. Jiena dalwaqt terġgħu tarawni jiena għaliex illejla ser nkun qiegħed nagħmel il-programm Mix Zone fejn fih se nkun qed niddiskuti il-Grand Prix tal-Brażil, probabbli jerġa' jibgħah Verstappen, imma fuq hekk nitkellmu llejla live. U mbagħad miegħi se jkun hemm Joseph Magri u Gert Kembri għall-analiżi tal-logħba bejn Milan u Udinese għal Joseph Magri u fejn jidħol Kert Newcastle Arsenal bila Sur Magri 6 punti fuqkom. Mhux ħanejt catch us if you can, imma qed tibda tikkumplika ruħha l-affari. Bilħaq issa nisperaw biss li mhux minn Pioli is on fire ħa jispiċċa Pioli is fired. Jiena issa ħanqaf hawnhekk, il-kumplament tal-ħadd tajb il kulħadd u sempre Forza Inter. Niltaqgħu llejla wara l-Grand Prix tal-Brażil.